Fl-Iżvizzera l-bnadar għadhom qed jittajru mezzasta madwar il-bar Le Constellation li fil-bidu tas-sena l-ġdida inħakem minn nirien waqt li kien ippakjat biż-żgħażagħ għad hemm preżenza uffiċjali tal-pulizija, inkluż tal-forensika u diversi pompiera billi l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin. Fl-aħħar sigħat komplew ifeġġu aktar filmati u ritratti tal-inċident. In-nirien infirxu f'kemm trott salib kif jixhed dan il-filmat li juri ġuvni jipprova jitfi n-nar b'jersey. F'konferenza tal-aħbarijiet l-awtoritajiet Svizzeri qalu li 40 ruħ huma konfermati mejta u 119 indarbu. Il-midruba jinkludu 71 Svizzeru, 14 il-Franċiż u 11 il-Taljan. 113 persuna feruta ġiet identifikata. L-awtoritajiet Svizzeri qalu wkoll li wħud mill-feruti qed jittieħdu fi sptarijiet oħra Ewropej. Iddikjaraw li kollox qed jindika li n-nar beda minn sparklers li tqedu ma' fl-ixken tax-xampanja u li missew mas-soqfa tal-istabbiliment. L-awtoritajiet qalu dan wara li raw filmati u interrogaw diversi persuni. Żvelaw ukoll iż-żewġ managers tal-bar li huma Franċiżi u persuni li rnexxilhom jaħarbu ġew mitkellma mill-awtoritajiet u li b'dan il-mod stabbilew lista tan-nies li kienu fl-istabbiliment fil-ħin tal-inċident. Aktar kmieni tobba Svizzeri ġew ikkwotati jgħidu li dawk li weġġaw għandhom bejn il-15 u l-25 sena. Fl-aħħar sigħat raba ħbieb tal-vittmi u żgħażagħ li ħelsuha minħall il-mewt sellmu lill-vittmi bi fjuri u b'xemat biswit ir-riżort. Mal-medja Franċiż ta' 26 sena stqar li fiq nirien tilef lill-akbar ħabiba tiegħu. Pruvajna nsalvaw l-ħajjita, kien hemm pompiera, kien hemm uffiċjali tal-pulizija, kulħadd kien kullimkien, lanqas titwemmen. Ma nixtieqha fuq ħadd. Għalhekk bħalma ngħid lil kulħadd, issa hu l-mument li nkunu maqudin, li kulħadd iħobb lil xulxin, importanti.